Meta Ġesu tgħammet fix-xmara Ġordan fil-bidu tal-Ministeru Pubbliku tiegħu, kien instama' leħen il-missier: Int, ibni l-għażiż, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Kien leħen il-missier illi mela l-qalb ta' Ġesu b'esperjenza tremenda ta' mħabba. Il-missier illi janna kważi kważi nistgħu ngħidu lil Ġesu miegħu batta mħabba li jidher fil-persuna tal-Ispirtu Santu li f'dak il-mument jidher bħal ħamiema fuq ix-xmara Ġordan. Anki fit-tieni ħadd tar-randan se nerġgħu nisimgħu leħen il-missier. Insellmilkom u nistedinkom għal 275 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Din id-darba fuq l-għolja tat-Tabor il-leħen tal-missier waqt il-ġmiel tat-trasfigurazzjoni jinstema' jgħid dan hu ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Din id-darba il-leħen tal-missier ma ġiex għal Ġesu, imma ġie għal Pietru, għal Ġwanni, għal Ġagbu, ġie għalina li f'dan il-ħadd sejrin nikkontemplaw lil Ġesu fil-glorja tat-trasfigurazzjoni. Ġesu kien għadu kif ħabbar li kellu jkun il-Messija ta' tbatija, Messija li kellu jgħaddi mill-esperjenza kifra, mhux biss ta' tbatija ma tas-salib, tal-mewt fuq is-salib, biex imbagħad jgħaddi għall-glorja tiegħu. Din it-tħabbira tas-salib fixlet lill-apostli, ħawditilhom moħħhom, għatatilhom qalbhom, u għalhekk propju Ġesu anki bil-leħen tal-missier fuq it-Tabor rid jagħti lilhom, rid jagħti lilna kelma ta' kuraġġ. Dak Ġesu li kellu jgħaddi mill-passjoni kifra u mill-esperjenza ħarija tal-mewt li minna jgħaddi kull bniedem, kellu jinqeda din l-esperjenza ta' tbatija bħala passaġġ għall-glorja. Id-tbatija, il-mewt ta' Ġesu kellhom ikunu il-via crucis, il-via sagra, il-passaġġ għall-glorja vera tiegħu. Għalhekk Ġesu huwa l-iben il-għażiż, dan hu ibni l-għażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Fit-twettiq tar-rieda tal-missier anki fil-passjoni u l-mewt, Ġesu huwa verament l-iben tal-missier. Fl-ubbidjenza tiegħu huwa l-iben tal-missier li salvana. U għalhekk il-missier jagħmlilna kuraġġ, ġanna nħarsu lejn il-ġmiel ta' Ġesu li jitbiddel fit-trasfigurazzjoni tiegħu fuq it-Tabor, biex aħna wkoll li ngħaddu bħal Ġesu mill-vija sagra tal-ħajja, mit-toqol ta' tbatija, mit-toqol tas-sagrifiċċji u anki mill-passaġġ aħħari tal-mewt, niftakru li dan kollu ma' qudiem Ġesu iwassal għall-glorja, dik il-glorja illi deret fuq l-għolja tat-Tabor. Jalla kif iħeġġiġna l-missier nisimgħuh li dan l-iben li fih Alla jsib l-għaxqa tiegħu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.